Is-sena 2024, is-sena li Malta għall-ewwel darba se jkollha il-Presidenza tal-Organizzazzjoni għall Kooperazzjoni u s-Sigurtà fl-Ewropa, l-OSCE. Il-Ministru l-Affarijiet Barranin Malti Ian Borg se jkun iċ-chairperson in office ta' din l-organizzazzjoni, l-akbar waħda x-xorta tagħha u li tkopri fiha 57 pajjiż mill-Ewropa, l-Amerika ta' fuq u l-Asja. L-2024 se tkun it-tieni sena wkoll li Malta għandha siġġu mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà ta' Ġnus Magħquda. Malta għat-tieni darba se tmexxi dan l-ogħla organu fih dan il-Ġnus Magħquda f'April li ġej wara diġà kellna il-Presidenza fi frar li għadda. S'April li ġej jispiċċa it-terminu tat-tabib George Vella bħala l-10 President ta' Malta u minfloku irid jinħatar xi ħaġa ġdid. Għal-ewwel darba b'riformi li saru riċentament, il-President issa irid jiġi elett bl-approvazzjoni ta' 2/3 tal-Parlament, jiġifieri irid ikun qbil bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra. Is-Sibt 8 ta' Ġunju li ġej, Malta tingħaqad mal-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea hekk kif dakinhar iċ-ċittadini Maltin se jkunu jistgħu jivvutaw fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Dakinhar ukoll f'pajjiżna se jsiru l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali fejn hawnhekk jiġu eletti ir-rappreżentanti fi 68 lokalità madwar pajjiżna. Fl-Unjoni Ewropea, il-Belġju tieħu f'idejha l-Presidenza tal-Kunsill fl-ewwel 6 xhur tas-sena. Dan fil-waqt li fis-sajf jiġi determinat min se jkunu qed jokkupaw il-karigi ta' President tal-Kummissjoni Ewropea u President tal-Kunsill Ewropew, hekk kif ikun għadda it-terminu ta' 5 snin ta' dawk li qed jokkupaw dawn il-pożizzjonijiet. Dan ikun deċiż bejn il-mexxija kollha tal-pajjiż tal-Unjoni Ewropea, ma' dawn pajjiżna irid jażel ukoll Kummissarju Ewropew ġdid li se jieħu post Dr. Helena Dalli li f'dan it-terminu serviet bħala il-Kummissarju responsabbli mill-ugwaljanza. F'Malta wkoll bejn Marzu u Mejju se tella l-ewwel edizzjoni tal-Malta Biennale d'Art li se jara t-trasformazzjoni ta' uħud mis-siti storiċi l-aktar maħbubin f'pajjiżna jinbidlu f'park għal ħolqien ta' espressjonijiet artistiċi. Mix-xena internazzjonali mistennija l-elezzjoni presidenzjali fl-Istati Uniti li mistennija ssir nhar it-tlieta 5 ta' Novembru. It-taqtija mistennija terġa' tkun bil-President attwali Joe Biden u l-ex-President Donald Trump, l-istess żewġ kandidati li kien hemm fl-aħħar elezzjoni presidenzjali. Fix-xahar ta' Marzu mistennija jsiru elezzjonijiet fir-Russja u fl-Ukrajna. Fir-Russja, il-President Vladimir Putin se jkun qed jerġa' jikkontesta għal din il-kariga. Fir-Renju Unit sa nofs Diċembru ikun xogħolja il-Parlament hekk kif l-elezzjoni f'dan il-pajjiż trid issir sa Jannar tal-2025. Dan dejjem f'każ li l-elezzjoni ma ssirx qabel Diċembru li ġej. Mix-xena sportiva f'Ġunju u Lulju tal-2024 se jsiru il-kampjonati Ewropej tal-futbol fil-Ġermanja. Dan fil-waqt li bejn Lulju u Awwissu se jsiru l-Olimpjadi li se jsiru fil-kapitali ta' Franza, Pariġi.